għal-ġid li tagħna biex jinfaq. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisku tinġbarna hawnhekk f'jum il-mulej biex nippreparaw u niċċelebraw din l-Ewkaristija. Il-liturġija tal-kelma llum il-Vanġelu ikellimna fuq dan il-ħobs li ġej mis-sema li jtina l-ħajja ta' dejjem. Għalhekk bi preparazzjoni għal din l-Ewkaristija li llum ser nagħmluha b'suffraġġju għar-Ruħ Filippa Katania, ejjew fi-skiet ta' qalbna nirrikonoxxu li għandna bżonn il-maħfra ta' Ġesu, li aħna għandna bżonn li hu ikun magħna. Għalhekk ejjew narfu ħtijietna fi-skiet ta' qalbna u nitolbu maħfra. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bl-għamil u bil-ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Glorja lill-Alla fil-għola tas-smawiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qajt tal-tana, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek għaddejs, inti waħdek mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fi glorja tal-Missier Alla nitolbu. Iqaf mulej mal-qadejja tiegħek u xerred dejjem tjubitek fuq kull min jitolbuk. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bil-ġieħ tagħhom jarfuk bħala ħallieq u mexxej. Dan kollu nitolbulek bibnek Ġesu Kristu Siedna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien fid-deżert il-ġemma kollha ta' Uliet Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aron. Uliet Iżrael qalulhom mhux li mitna bid il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobż bix-xaba. Riġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ din il-ġemma kollha. Il-mulej imbagħad qal il-Mosè, ara, se nibatilkom xita ta' ħobs mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor mill-jum għall-ieħor kemm ikun jeħtieġ għall-ġurnata. Biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Jien smajt it-tgergir ta' Uliet Iżrael. Kellimhom u għejdilhom, fil-għaxija tiklu l-laħam u fil-għodu tixbaw bil-ħobs. U tkunu tafu li jien il-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qatta summin tittajjar fil-għoli u għattiet it-tinet kollha. U fil-għodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din it-nida qebet, fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqiqa qisha ġlata fuq l-art. Malli Uliet Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor, manu, għax marfux x'inhu. Mosè qalilhom, dan hu l-ikel il-mulej tagħkom biex tieklu. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħar lill Alla,
Psalm sponsorjali ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qam mis-sema, ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qam mis-sema. Dak li smajna u tallimna, dak li qalulna missirietna, inċandruh lin-nisel ta' warajhom. Tifħir il-mulej u l-qawwa tiegħu u l-eġubijiet li għamel ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qam mis-sema. Immu wardna sħab floli u fetaħ bub ismawiet u xita tamanna batilhom xieklu tagħhom il-qam mis-sema ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qam mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin ikel bix-xeba batilhom u daħħalhom fl-art imqazza tiegħu fuq l-għolja li kisbet il-leminija tiegħu ngħidu flimkien il-mulej tagħhom il-qam mis-sema. Qari mill-littra ta' San Paolo Apostlu lill-Efesi. Ħuti, jiena dan ngħidilkom u nwissikom quddiem il-mulej li ma tġibux iżjed ruħkom skont ma jġibu ruħhom il-pagani bil-bluwa ta' moħħhom. Imma intom mhux hekk tallimtu l-Kristu, jekk intom smajtuh u tallimtuh skont il-verità li jif Ġesu, jiġifieri li għandkom twarbu l-ħajja tagħkom ta' qabel u tinżgħu il-bniedem il-qadim imħassar bix-xewqat tal-pjaċiri mqarrieqa u li għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fehma tagħkom u tilbsu il-bniedem il-ġdid maħluq skont Alla fil-ġustizzja u l-qdusija tas-sew. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla, nqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-bniedem mhux bil-ħoss biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien in-nies meta ntebħu li fuq id-dgħajsa la kien hemm Ġesu lanqas id-dixxiepli tiegħu telqu fuq id-dgħajjes u marru lejn Kafarnawm ifittxu lil Ġesu. Meta sabuh in-naħa l-oħra tal-baħar staqsewh: Rabbi, meta ġejt hawn? Ġesu iġibhom tassew ngħidilkom, intom qegħdin tfittxuni mhux għax rajtu sinjali, imma xkiltu mill-ħobs u xbajtu. Tħabtu mhux għalli kelli jgħaddi, iżda għalli kelli jibqa' l-ħajja ta' dejjem. Dak li bin il-bniedem jagħtikom, għax lilu Alla l-Missier immarka bis-sinjal bis-siġil tiegħu. Imbagħad staqsewh x'għandna nagħmlu biex nagħmlu l-opri ta' Alla. Wieġibhom Ġesu: l-opra ta' Alla hija din li intom temmnu f'dak li huwa bagħat. Qalulu: x'sinjal ser tagħmel biex aħna narawh u nemmnuk? X'sejjer tagħmel? Missirijietna kielu l-manna fid-deżert bħalma hu miktub ta'hom ikel ħobs mis-sema. Wieġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom mhux Mosè
ta'kom il-ħobs mis-sema, iżda missieri jagħtikom il-ħobs tas-sew mis-sema. Għaliex il-ħobs ta' Alla huwa dak li jinżel mis-sema u jagħti l-ħajja lid-dinja. Qalulu, Sinjur, atina dejjem minn dan il-ħobs. Weġibhom Ġesu, jien hu l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jieħdu qatt il-ġuħ u min jemmen fija ma jkun qatt bilaċ. Il-kelma tal-mulej. Kemm hu importanti li nieklu il-ħobs. Dawn in-nies ma ninsewx il-Vanġelu tal-ħadd li għadda, Ġesu kien għadu kif għamel miraklu kbir li biex ngħidu hekk kienet il-bidu tad-downfall tiegħu. Minn dak il-miraklu Ġesu beda jitlef il-popolarità. Għax Ġesu ma jridx ikun popolari, ma jrid jgħid il-verità, akkost li ma jkunx popolari. Aħna bħala bnedmin ngħaddu ħafna minn ħajjitna nitħabtu biex naqelgħu il-ħobżna ta' kuljum u nagħmlu sewwa. Il-Vanġelu tal-lum jinġabar f'żewġ affarijiet importanti, imma aħna bħala bnedmin maħniex magħmulin biss mill-ġisem u li jiġrilna qed nagħmel niġbor kollox dak li ħanejt fil-priedka. Li jiġrilna huwa illi ninsew li hemm Mikel ieħor li għandna bżonn biex inkunu ferħanin anki f'din id-dinja. Ħarsu lejn is-soċjetà tagħna. Ma qed nikkritika l-ħadd imma ħarsu lejn is-soċjetà tagħna. Maħrubin, niġru, qisu ħadd ma jxebbana, għandna l-ħobżna ta' kuljum, mhijiex biżżejjed, inġibu l-ħobżna ta' għada, inġibu l-ħobżna ta' pitada, inġibu l-ħobżna ta' sena oħra u nibqgħu niġru qiesna bla xeba. U ma naħsbux fil-parti l-oħra tagħna li għandha bżonn il-mistrieħ, għandha bżonn tgawdi l-familja, għandha bżonn tmur tara nżul ix-xems. Ħsiebna u niġru qisu qed niġru wara ħwejjeġ li jispiċċaw. U qegħdin nitilfu l-essenzjal tal-ħajja tagħna. Ftit kliem dan li qed jgħidilna Ġesu. Ġesu fil-Vanġelu tal-lum kellu diskussjoni kemm man-nies li ġew jiġru warajh għax għamel il-miraklu tal-ħobs li kienet waslet biex ħafna minnhom jitilquh, ma jibqgħux isegwuh. Saħansietra din id-diskussjoni anke lill-apostli kważi ġeldithom ma' Ġesu. U din id-diskussjoni kienet miġbura fuq 3 domandi li nsibu fil-Vanġelu. Wara li għamel dal-miraklu Ġesu induna li ġew biex jagħmlu ħrea. Ġesu ma kellux intenzjoni li jsir rea. Fil-fatt San Ġwan dawn ma jgħidilhomx mirakli, jgħidilhom sinjali. Aħna naħsbu li kieku Ġesu jibda jagħmel il-mirakli, il-knejs tagħna jkunu aktar mimlijin, naħsbu. Immaġinaw Ġesu jidħol minn hemmhekk u jien għandi uġeħ f'sieqi, għandi xi marda u Ġesu jibda jfejjaq kull wieħed waħda minnha. Kieku tapinu sar-rabat ikun hawn kju, ibqgħu ċerti. Imma Ġesu ma jridx nemmnu fih għax ifejjaqna. Ġesu jridna nemmnu fih għax inħobbuh. Taħsbux li kieku Ġesu jagħmel il-mirakli ħajkun hawn aktar nies fi żmienu għamel ħafna mirakli. Ftit jiem wara bdew jgħidu salbu dawn l-istess nies li kielu mit-tkattir tal-ħobs.
U taħsbux li aħna ħjar minnhom bħalhom nagħmlu ta'. U Ġesu meta ġew sabuh Ġesu ħarab billi jridu jagħmlu ħreja. Qalulu kif wasalt hawnhekk? U Ġesu id-domanda dawwara fuqhom speċi. Jien kif wasalt hawn, intom x'ġejtu tagħmlu hawn? Ġejtu hawn mhux għax temnu fija f'dak li qed jiena, għax is-sinjal tal-ħobs li l-Ewkaristija. Intom ma ġejtux għax temnu li jien liben Alla, ġejtu għax kiltu. Ħallini għax il-Vanġelu veru saqaħ fl-art ta'. Jiena kiġi xi ħadd titini ċekk bil-flus. Il-dik il-persuna nħobba u nagħmel Alla tiegħi u x'hekk. Tatni l-flus hekk ta' xejn. X'inħobb jien għal dik il-persuna jew il-flus li tatni. Issa d-domanda tiegħi hija din. Il-min inħobb jiena lil Ġesu jew dak li ħajtini tapinu qudiem il-Madonna x'niġi nagħmel jiena. Niġi meta jien marejt għax għandi bżonn jew niġi għax inħobb lil-bina u rrid niltaqa' miegħu. Din id-domanda li għamilhom Ġesu, il-min qegħdin tfittxu lili jew għax ħanit magħkom tidu tagħmlu l-re għax moħħkom mistrieħ bija għax ħajkolkom il-flus fil-bowt, ħajkolkom l-ikel ta' kuljum. Din id-domanda jien għalfejn qiegħed hawn. Jien bħala saċerdot għalfejn qiegħed hawn. Għax ġejt niltaqa' ma' Ġesu fl-Ewkaristija fil-Qudiesa. Jew għax ħan nitolb lill-Alla biex iżommni f'saħħti, ibedni mill-mart, iżomm il-familja tiegħi sewwa. Ġesu ma jagħmilx mirakli bħal dawn ta'. Ġesu jridna nemmnu fih. Fil-fatt dan jiġi aktar tard fl-istess diskussjoni. It-tieni domanda kienet din. X'irridu nagħmlu? Ġesu x'qallhom? Mhux tmorru l-Qudies ta'. Emmnu. Għax min jemmen jiġi l-Qudies. Jien ma niġix il-Qudiesa biex nirċievi xi favur minn Alla. Palma jien ma mhux niltaqa' mal-għarusa jew l-għarus. Għax ħa nirċievi xi favur, imma xi nħobb. U din ir-reliġjon tagħna, ir-reliġjon tagħna mhijiex set ta' liġijiet illi rid nobdi. Ir-reliġjon tagħna fija set ta' liġijiet imma nobdihom għax inħobb. L-ewwel tiġi l-imħabba, jien niġi l-Qudies mhux għax hemm l-obbligu. Għax inkella għadni ma fimx xejn. Jien ma mhux niltaqa' mal-maħbuba tiegħi jew mal-maħbub tiegħi għax inħossni obbligat ta' għax issa l-għarusa tiegħi jien kieku ngħidlu ħej jew ngħidilha itlaqqa ta' jew itilqu għax la m'hemmx imħabba. Jekk qed niġi l-Knisja, għalhekk imbagħad niġu l-Knisja mhux kulħadd ta' mhux qed ngħid għalikom, imma min jilgħab bil-mobile, min ipaċċ, jien inkun fi knejjes oħra. Għax m'hemmx imħabba, għax ġejt hemm għax obbligu. X'irridu nagħmlu? Ġesu qallhom ħaġa waħda, emmnu. Emmnu li Ġesu tant ħabbek li ta' lilu nnifsu fl-Ewkaristija. Għalhekk ġejt niltaqa' miegħu jiena. Forsi ħa ngħid xi ħaġa li taħsbuha xi skandlu. Bħalma tnejn maħbubin jingħaqdu jsiru ġisem wieħed dal-Vanġelu jgħidu ta'. Aħna l-maħbubin ta' Ġesu niġu u fl-Ewkaristija nsiru ġisem wieħed. X'in nirċiveġa fija jien insir parti minnu u jsir għax l-imħabba taqqat. L-imħabba tressaq lejn xulxin. L-aħħar domanda li għamlulu. Biex nemnuk, mjaf kemm nagħmlu ilu din il-Ġesu aħna. Għamel miraklu forsi nemnuk x'sinjal ħatatina. Fejja l-ommi, fejja li din dari li qed juġani. Ġesu ġa tagħna kollox. Ġesu qiegħed magħna anke fid-dbatija.
mirakli jagħmel, però biex jagħmel il-mirakli Ġesu għandu bżonn lilek. Tiftakruh il-miraklu tal-ħadd li għadda, dak it-tifel kellu l-ħobż nata kuljum, ma kellux ħlif żewġ ħutiet u 5 ħobżiet. X'għamel? Ta' kull ma kellu. Ġesu seta' jagħmlu l-miraklu mingħajr il-5 ħobżiet u żewġ ħutiet, però jrid il-kooperazzjoni tiegħek u tiegħi biex jagħmel il-miraklu. Biex ifejja il-dik taħdejk, Ġesu jrid l-għajnuna tiegħek, li tmur tara, li tieħu ħsieba lil martek, lil uliedek, in-nies ta' fuq ix-xogħol. U dan ħani għafaw ta' Ġesu jrid jagħmel il-mirakli, imma għandu bżonn il-kooperazzjoni tiegħek. Bil-ftit tiegħek Ġesu jaqleb id-dinja bħalma għamel permezz ta' dak it-tifel. Ejjew nieqfu ftit f'din is-soċjetà tagħna qed niġru ġenn ikraħ. Illi jaqqas għandna ċans nifirħu. Kulħadd ittraxxnat. Mbagħad ħafna rabja, ħafna dwejja. Niġru wara xiex. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix. Imma jgħix bl-ispirtu, aħna għandna spirtu ġewwa fina, jew ma nieħdux ħsieb biss ġisimna. Sibu ħina għalikom, sibu ħina għal-familja, sibu ħina għal-uliedkom. Maħna ħanieħdu xejn ma' eżis ħuti. Id-dar tħallija, inti fid-dar li qiegħed ta' min kienet. Il-lummiet ħallija. Hija mislufa lilna, kollox misluf lilna. Tista' jkollok blokkijiet ta' flets, solari kbar. Kollox ridu nħallu. Li jibqa' kemm għejnt il-ħaddieħor, kemm ħabbejt il-martek, kemm ħabbejt il-uliedek. U fuq kollox kemm ħsieb tal-ħajja eterna, l-Ewkaristija u l-imħabba lejn l-oħrajn. Kun infaħħar Ġesu Kristu. U bil-wieqfa li flimkien nistqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, missi li jista' kollox, li ħala s-sema u l-ard, kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, mnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Għalina l-bnedmin u fidwa tagħna. Spiritu Santu, Marija Verġini u sar bniedem. Salbuha għalina, bada taħt Ponzu Pilatu, mietu difnuh, fi 3 jum qam minn belwied tal-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem fl-Ispiritu Santu u lejn li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben u li tkellem fuqhom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika u apostolika. Nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-wied u l-ħajja ta' żmien li ġej. Jeżis nitolbu lill-Alla missierna biex jeħlisna mill-jasar tar-rabta mal-ġid tal-art u jagħtina l-ħelsien u l-ferħ ta' min jaħżen għalih teżori fis-sema. Ngħidulu għalhekk salvana mulej. Nitolbu għall-Knisja biex tkun fqira u ħielsa kif jixtieq jara Kristu. Nitolbu għall-gvernijiet tagħna biex ma jqegħdux l-ekonomija qabel il-ġid veru tal-bniedem li ma jikkonsistix biss fil-flus. Nitolbu għal dawk li huma miġġeldin minħabba l-wirt biex ifittxu li ssir ġustizzja mingħajr ma jitilfu ruħhom minħabba l-ġid materjali ta' din id-dinja. Nitolbu għalina biex neħilsu mill-idolatrija tal-flus u nkunu nies ġenerużi li nagħtu bil-ferħ lil min għandu bżonn. Nitolbu u Alla bidu ta' tmiem ta' kollox fi Kristu ibnek insejjaħtilna biex insiru u niksbu s-saltna tiegħek. Għamel li naħdmu bil-qawwa tagħna l-ġid tas-soċjetà li fiha ngħixu bi Kristu Siedna.
benedetto sei tu, Signore. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missir li jista' kollox. Fit-tieqa tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sakrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nissu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Int ħlaqt id-dinja b'kull ma fiha. Qassamt il-jiem u żminijiet. Sawart il-bniedem skont ix-xbija tiegħek u qiegħdtu fuq l-eġubijiet tal-ħolqien biex fismek jaħkem fuq dawn il-ħlejjaq kollha. U jfaħrek bla qiegħda fl-emejjel kbar tiegħek. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk fer kbir intennulek u ngħidu Qaddejs, Qaddejs, Qaddejs. Mbirek minn ġej. Qaddejs tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jirnata biex mirajħibati ħaj il-ħobs. Radlek il-ħaj, birek, qasam, tali d-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla, ħaj il-kalċi, reġerat il-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jixxeret għalikom u għal-bnedmin kollha, għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Mod partikolari li nitolbu għal Ruħ Filippa Katania li għali qegħdin nofru din il-qudiesa. Tolbuk mulej biex iddaħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebtijiet. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' Ħasan Ġusepp, mal-apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Li inti fis-smawiet jitqaddes ismek. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalik. Iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħarsa il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fija li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kun jiswew lilna li se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem flimkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kull jiswew lilna se nitqarbu bihom għall-ħajja ta' dejjem.
bila qegħdin fil-kwindiċina ta' qabel il-festa tal-Assunta ta' Santa Marija. Bħala ringrazzjament ta' wart qarbin għandna talba mbagħad ngħidu 3 Ave Marijiet il-Madonna u wara ngħidu l-ġagolatorja. Il-5 jum 4 ta' Wissu Marija fid-dulur. L-oġla mingħajr teba' tilmaħ l-oġol li minnu jeddu u mdendel mal-owda u kollha dulur titnied. O ibni l-Aziz, għaliex dan il-poplu ludi sar ingrat u jrid ibedni minnek o maħbub tiegħi. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija s-Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi inti mimlija s-Sinjur miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U Marija wiż grazzjuża, inti l-Omm li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-Arusa tal-Qaddisa Trinità. Mela lilek u Marija aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imħejjija ingawduk fl-eternità. Nitolbu. Ibqa' għenna dejjem u lej lil dawk li tgħajjex bid-don tas-sema l-Ewkaristija u kif qatt ma teda tagħmilhom il-ġid għatihom ukoll li jkun jissoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tajba.